Insemmilkom. F'dawn l-aħħar ġranet sar studju xjentifiku u rappreżentattiv fost il-popolazzjoni kollha ta' Malta. Inġabar sample ta' 600 persuna fejn ir-riżultati b'mod massimu jvarjaw plus or minus 4%. Studju rappreżentattiv li huwa skont l-aktar demographics ukoll importanti, rappreżentattiv skont id-distretti, etajiet kif ukoll is-sess tal-persuna. Rajna wkoll li huwa rappreżentattiv anke l-mod kif ivvutaw in-nies fl-aħħar elezzjoni tal-2017. L-ewwel mistoqsija li saqsejna n-nies hija min taħseb li huwa l-aħjar mexxej biex imexxi l-pajjiż. Fost il-votanti kollha, fost il-poplu kollu, għandek 52.9% qalu l-aktar li jafdaw lil Robert Abela biex imexxi l-pajjiż, 24.1% qalu lil Bernard Grech, 5.2% qalu l xi persuni oħra, 2.7% qalu ma jafdaw il-ħadd u madwar 15% huma indeċiżi. Biex nifhmu ftit għal xiex dan id-distak li huwa sostanzjali bejn iż-żewġ mexxejja, hemmhekk wieħed jara li fost il-votanti tal-Partit Laburista u li votaw il-Partit Laburista fl-2017 għandek madwar 88% qalu jafdaw il-Robert Abela biex imexxi il-pajjiż. Mentri jekk inħarsu għall-istess ħaġa ma' fost il-votanti tal-Partit Nazzjonalista għandek 64% qalu li jafdaw lil Bernard Grech biex imexxi il-pajjiż. Dan huwa riżultat xi ftit jew ikun mistenni wkoll wara elezzjoni ta' kap fejn ovvjament il-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista ikun għadu qed jipprova jgħaqqad diversi fazzjonijiet flimkien fi ħdan il-partit tiegħu. Infatti, fost dawk li votaw il-Partit Nazzjonalista għandek madwar 7% qalu li jafdaw l-aktar il-Robert Abela, għandek madwar 11% li qalu l-aktar li jafdaw il xi persuni oħra li ma humiex Robert Abela u laqqas Bernard Grech, għandek madwar 2% qalu li ma jafdaw il-ħadd, mentri għandek madwar 16% li qalu huma indeċiżi. Jekk inħarsu mbagħad li l-mistoqsija li jmiss meta nistaqsejnihom f'każ ta' elezzjoni ġenerali għadha li liema partit tivvota, hemmhekk wieħed jara u meta wkoll napplikaw mudell xjentifiku l-multiple imputation technique biex dawk li rifjutaw li jwieġbu nifhmu x'kienu jwieġbu li kieku kellhom iwieġbu dan is-survey għal rigward tal-mistoqsija f'każ ta' elezzjoni ġenerali għadha. Hemmhekk naraw li r-riżultati jindikaw li l-Partit Laburista għandu 55.7% tal-votanti kollha Maltin, il-Partit Nazzjonalista 42.2% u dawk li qalu li jivvotaw il xi partiti oħra huma 2.1%. Meta mbagħad allura nikkalkulaw dan fir-rigward ta' voti u nikkonsidraw ukoll kemm qalu nies li kieku jivvutaw f'każ ta' elezzjoni ġenerali għadha, dan ipoġġi d-distakk madwar 40,000 vot. Meta nikkumparaw ma' diversi surveys oħra jidher li l-Partit Nazzjonalista irnexxielu jikkonvinċi ammont ta' votanti tiegħu stess li vvotaw il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali biex jerġgħu jivvutawlu f'każ ta' elezzjoni ġenerali għadha, allura meta wieħed jikkumpara ma' surveys oħra id-distakk naqas. Imma meta wieħed imbagħad jikkumpara mal-aħħar elezzjoni ġenerali, hemmhekk wieħed jara li l-Partit Laburista żied 0.7%, il-Partit Nazzjonalista naqqas 1.5%, mentri partiti oħra żiedu madwar 1%. Jekk allura nħarsu li fost dawk il-votanti li votaw il-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali, wieħed hemmhekk jara li 84% qalu li kieku jerġgħu jivvutaw il-Partit Laburista, mentri fost il-votanti tal-Partit Nazzjonalista għandek 74% li qalu kieku jerġgħu jivvutaw il-Partit Nazzjonalista. Fost il-votanti tal-Partit Laburista għandek 6% qalu li f'każ ta' elezzjoni għadha ma jivvutawx, mentri fost il-votanti tal-Partit Nazzjonalista għandek madwar 16% li qalulek ma jivvutawx. Allura hemmhekk wieħed jinnota li l-Partit Laburista għandu retention aktar b'saħħtu qed iżomm aktar voti il-Partit Laburista meta wieħed jikkumpara mal-Partit Nazzjonalista. Fir-rigward ta' shifts, kemm partit qed jagħmel inroads minn wieħed għal ieħor fejn wieħed mill-aktar riżultati importanti. Hemmhekk wieħed jindika li dal-persentaġġi huma żgħar u wieħed qed jikkanċella lil ieħor. Ġifieri m'hemm xi inroads partikolari, ġifieri l-Partit Nazzjonalista mhux qed jieħu xi votanti ġodda partikolari mill-votanti tal-Partit Laburista u lanqas min-naħa l-oħra il-Partit Laburista mhux qed jieħu xi votanti kbar minn tal-Partit Nazzjonalista. Allura hemmhekk dawk il-persentaġġi żgħar li hemm wieħed qed jikkanċella lil ieħor. Allura fl-aħħar mill-aħħar meta wieħed ipoġġi dawn ir-riżultati kollha flimkien, hemmhekk wieħed jinnota li l-Partit Laburista meta kkumparat
mal-Partit Nazzjonalista fir-rigward ta' distakk bejn iż-żewġ partiti, il-Partit Laburista hemmhekk żied il-distakk minn mal-Partit Nazzjonalista madwar 2%.